Ikomplu jiżdiedu l-ispejjeż għall-familji Maltin u Għawċin. Dan hekk kif tħabbret żieda fuq mediċina partikolari li tintuża minn diversi nies. Nies li tkellmu ma' Net News isqarrew li meta marru biex jixtru l-Panadols sabu żieda sostanzjali fil-prezz ta' din il-mediċina. Żieda ta' madwar 13 ċenteżmu fuq kull tip ta' Panadols. Il-mediċini affettwati minn din iż-żieda kienu l-Panadol Advance, il-Panadol Soluble, il-Panadol Cold and Flu, il-Panadol by 24, il-Panadol by 48 u l-Panadol Extra. Dan ikompli jżid ma' diversi prodotti li għolew f'dawn l-aħħar ġimgħat fosthom il-ħalib, il-ġobon, il-jogurt, il-ħobs, is-servizz tal-posta kif ukoll il-petrol u d-diesel. ċifri tal-NSO li ħarġu l-ġimgħa li għaddiet jikkonfermaw id-daqqa li qed jiffaċċjaw bħalissa diversi familji u pensjonanti fit-dħul tagħhom, tant il-persuni f'riskju ta' faqar issa qabessew 78,000 persuna. Interessanti l-fatt li din l-istatistika tkopri l-perjodu bejn l-2017 u l-2018 u allura ma tinkludix l-effett fuq l-għoli tal-ħajja kaġun ta' żidiet fost oħrajn fil-prezz tal-ħalib, il-posta, il-petrol u d-diesel. Fl-2012 il-persuni f'riskju ta' faqar kienu jammontaw għal kważi 62,000 persuna. Illum, 7 snin wara, u meta l-gvern ta' Muscat jinsab fit-tieni leġislatura tiegħu, dan in-numru tela għal kważi 79,000 persuna f'riskju ta' faqar.